Tmien hekk imsejħa esperti li ssuġġerixxa l-Irlandiż Jeremy Harbinson lill-Maġistrat Gabriel Lavella fl-inkjesta tal-isptarijiet kienu gradwati friski jew saħansitra mingħajr ebda kwalifiċi. Fost dawn it-tminja kien hemm ċerta Courtney Rachel Ann Jamieson li nħatret esperta tal-qorti fit-2 ta' Settembru tal-2020. Dan anke jekk iż-żagħżugħa li kienet għadha kemm tibda fid-dinja tax-xogħol fejn xtaqet tistudja l-accountancy, kienet bdiet titħarreġ bħala trainee accountant mad-ditta tal-accountants u awdituri tal-Irlandiż Jeremy Harbinson. Harbinson mal-Holland, ftit aktar minn sena qabel f'Lulju tal-2019. Appena bdiet mal-kumpanija din l-istudenta bla ebda esperjenza, spiċċat taħdem fil-forensic accountancy kriminali, qasam li kif jirrikjedu standards internazzjonali u dawk tal-Kunsill tal-Ewropa jirrikjedi grad universitarju. Kwalifikat bħala accountant snin wara li tqabdet fl-inkjesta. F'dan il-każ, studenta bħal Courtney Rachel Ann Jamieson fi żmien sena spiċċat esperta tal-Qorti Maltija f'waħda mill-akbar inkjesti maġisterjali li qatt saru u ta' dan tħallset ukoll bit-salsa. Mill-invoices ippreżentat lill-qorti nafu li Courtney Jamieson ħadmet eluf ta' sigħat. Waqt li hu fatt magħruf li trainees fl-accountancy fir-Renju Unit jitħallsu madwar 29,000 euro, Jamieson kienet mistennija titħallas ma' 82,000 euro f'perjodu ta' inqas minn 4 snin li damet taħdem fl-inkjesta. Minkejja dan ustmat li l-Maġistrat Gabriel Lavella approvat il-ħlasijiet li jlaħqu l-madwar 440,000 euro. Dan seħħax tkun Jeremy Harbinson dawn kienu rati kummerċjali anke għal studenti li qed jitħarġu u bilkemm ikunu għadhom jafu x'laqathom fil-mestier, aħseb u wara kemm ikollhom esperjenza. Dan flimkien ma' iżjed taħwid f'din l-inkjesta qed ikompli qajjem mistoqsijiet u dubji kbar dwar tali miżappropriazzjoni ta' fondi pubbliċi fejn l-esperti solħu kemm felħu. F'waħda mill-kawżi ġudizzjarji relatati li żviluppaw ibbażati fuq ir-rapport finali tal-esperti, l-avukati tad-difiża ddikjaraw li jekk u meta l-espert ewlieni Jeremy Harbinson jiddeċiedi li jixhed fil-Qorti Maltija se jkunu qed jistaqsuh speċifikament dwar il-ħatrit tal-esperti li ġew irrakkomandati minnu stess.